jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Nhar il-Ħadd 5 ta' Mejju, il-Kunsill Lokali ta' Ħattart flimkien ma' Reġjun Tramuntana se jkunu qed jitellaw it-tieni edizzjoni tal-avveniment kulturali If You Read bil-Wart Infewwaħ bejn il-Kitchen Garden u Roseville. Waqt din l-attività, wieħed se jkun qed jitpaxxa b'xogħol artistiku vast li jikkonsisti minn skultura, ċeramika, rakmu u kull xorta oħra ta' arti u jesperjenza wkoll wiriet artiġjanali Malti. Wara l-edizzjoni tas-sena l-oħra li għalija attendew eluf ta' Maltin u li kien hemm rekord nazzjonali ta' numru ta' artisti jesebixxu fl-istess attività, din is-sena minn barra li l-pubbliku se jkun jista' jammira x-xogħlijiet ta' ħafna aktar artisti, se jgawdu wkoll minn mużika sabiħa minn Twani Xerri, DJ Lino u DJ Sergio Carbonaro. F'kumment ma' One News, l-organizzatur ta' din l-attività, is-Sur Paul Ketkuti, spjega magħna x'se jkun jista' wieħed jistenna minn din l-attività. L-attività din għat-tieni sena di darba nagħmluha fil-għodu minflok fil-għaxija, ħajsib ammont ta' artisti, jiġifieri kważi għanniżiet mis-sena li għaddiet, artisti ta' kull tip, artisti li jpenġu, ċeramika u artiġjanat, u ħajkun hawn ukoll mal-attività, ħajkonna mużika għaddejja, live, ħajkonna xi DJs għaddejjin ukoll ma jxejrulu, ħajkun hawn l-ikel, atmosfera ta' festa, però t-tema hija l-arti, jiġifieri l-iskop tagħha hija l-pittura u dawn l-affarijiet. Is-Sindku ta' Ħattart, is-Sur Stefan Kordina, appella biex il-pubbliku ma jitlifx attività kulturali bħal din. Din hija t-tieni sena konsekuttiva fejn qed tiġi organizzata din l-attività, fejn anka il-Kunsill permezz ta' Reġjun Tramuntana qed jgħin fil-fondi allokati mill-iskema tal-kultura. L-appell tiegħi huwa wieħed sempliċi nħeġġeġ il-pubbliku ġenerali biex jattendi għal din l-attività kif ukoll speċjalment lir-residenti ta' Ħattart.